Fajnsielem bħalissa għaddej xogħol investigattiv b'rabta mal-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Il-Ministru għall-Infrastruttura u Trasport Ian Borch żar il-post fejn qed isir dan ix-xogħol investigattiv f'żewġ siti. F'Ġunju li għadda l-kuntrattur Geotech Spa rebaħ it-tenderu bħalissa qed jieħu n-numru ta' kampjun investigattivi permezz ta' tħaffir ta' numru ta' boreholes f'disa' postijiet differenti kemm fuq l-art kif ukoll fil-baħar. Fuq il-post fejn għaddej dan ix-xogħol, il-Ministru Ian Borch qal li dan huwa stadju importanti ħafna għal dan il-proġett kbir. Huwa qal li x-xogħol inbeda f'Ottubru għax Transport Malta ma xtaqitx ittellef l-attività qawwija f'dawn l-inħawi li jġib miegħu l-istaġun sajfi. Il-Ministru spjega li r-riżultati u l-analiżi tal-investigazzjonijiet siżmiċi u ġeoloġiċi se jintużaw biex jiġi stabbilit mudell ġeoloġiku taż-żona li qiegħda tiġi investigata. U sostna li dan huwa pass importanti għal proċess għax se jkun gwida essenzjali għad-disin tal-mina proposta. Nimplementaw weda illi sabet l-appoġġ tal-poplu Malti Għawdexi u issa qiegħda fil-programm tal-gvern. Dawn l-istudji mixin ġmielhom, saru kol studji oħrajn siżmiċi mal-Università ta' Malta u l-Konsorzju Internazzjonali li intażel għandu jikkonkludi dawn l-istudji fil-ġimgħat li ġejjin u eventwalment l-awtorità u l-Ministeru jkomplu jieħdu deċiżjonijiet bris dan il-proġett u ovvjament l-oġġettivi tiegħu.